Ir-rakkont mill-Atti tal-Apostli li għadna kemm rajna u li tant jagħmilna gburin u biraġun jippreżenta lil Pawlu l-Apostlu missierna bħala protagonist waqt il-vjaġġ qalb it-tempesta. Jitkellem diversi drabi u jagħti mhux biss kuraġġ imma indikazzjonijiet ċari lill-ekwipaġġ u lill-passiġġiera. L-ewwel darba li jitkellem Pawlu waqt il-vjaġġ fil-qalba tal-Mediterran waqt gregalata straordinarjament violenti huwa biex jikkomunika messaġġ li rċieva mingħand messaġġier għaddej tal-mulej. Jippreżenta lilu nnifsu bħala dak li huwa ta' dan Alla u jqimu il-messaġġier jirrappreżenta lil Alla u Pawlu jaraf li hu ta' Alla u li jqim lil Alla u jagħmlilhom il-kuraġġ. Jgħidilhom li hemm bżonn jafdaw, li hemm bżonn jagħmlu l-qalb u meta wara 14 jum jiddeċiedi li hemm bżonn jitrejqu jibda u jagħti l-eżempju. Ilkom 14 lejl ma tieħdu xejn, huwa importanti li titrejqu. Jaqbad il-ħobs, ibirek l-Alla, jaqsmu u jiekol. U nimmaġinaħ tipikament Pawlu li tallimna nħobbu mill-qalb aħna l-Maltin u l-Awċin, jaqsam mill-ħobża li kellu ma' ħaddieħor. Il-miġja tiegħu fostna hija laqa ma' poplu li għalkemm Luqa jindikah bħala poplu li ma kellux il-kultura Griega u għalhekk isejħilna barbaroj, kien ta' sensibilità umana kbira u profonda. Ta' kull sena jixraq li nfakru ċerti karatteristiċi ta' dawn in-nies ta' Melite ta' Malta li magħhom iltaqa' Pawlu. Kienu nies li meta jaraw lil xi ħadd fil-bżonn jagħmlu xi ħaġa ta' ġid. Li jilqgħu lil min kien nawfragat u mhux qed ngħidu wieħed u tnejn, 276. Jagħmluhom ħuġġieġa għaliex kienet nieżla x-xita u kien il-bart. U juruhom ġieħ kbir u rew magħna ġieħ kbir. Għandhom sens kbir ta' ġustizzja. Meta jaraw il-lifa taqbad majit Pawlu, ħadd ma qalilhom x'kien għamel, imma jiddeċiedu li hu qattil. Hemm bżonn nifhmu għaliex jagħmlu hekk. Għaliex huma jifhmu li l-gidma tal-lifa se twassal lil Pawlu għall-mewt. Imma jifhmu għandhom is-sens li l-ġustizzja hija proporzjonata li jmut għax qatel, mhux għax seraq. Imma la ġralu xi ħaġa li biha se jmut
mela qattil. Għaliex min joqtol bil-proporzjon tal-ġustizzja li kienu jemnu fiha għandu jmut. Għajna l-għajn, sinna l-sinna. Għax anke dik hija l-liġi tal-proporzjon. U jsemmu mhux xi alla falt, isemmu il-ġustizzja. Salva mill-baħar imma l-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Huma nies ġenerużi għaliex wara li Pawlu ma jmutx u waħda forsi mill-indikazzjoni li verament konna aħna, l-ewwel qalu li kien qattil u mbagħad qalu li kien Alla. Minn estrem għal ieħor fi ftit minuti. Aħna nafu li ġijaw għax wara mar Sirakuża, jistgħu jiġifieri bir-rispett kollu lejn Kroazja u Dalmazja għax hemm gżira oħra jisimha Meleda, minn Meleda jekk titmur Ruma kif rid jagħmel Pawlu, tmur Brindisium, Bari, ma tmur Sirakuża. Żgur ġijaw, ma nqogħdux nitlewmu fuq din ħaġa. Imma la ġijaw tassew u minkejja li għaddew 2000 sena u li fuq din il-gżira ġraw ħafna affarijiet għamilna wkoll iżjed minn 200 sena inħadnu reliġjon oħra fil-maġġoranza tagħna jew ta' min kien hawn. Imma bħalma ġraw l-popli ludi erġajna lura lejn il-meħla ta' Ġesu. Rridu nifhmu din il-providenza xi tfisser għalina llum. Irridu napprezzaw x'għamel magħna Pawlu. Fi ftit kliem Pawlu x'għamel? Laqqana ma' Ġesu. Ngħidulu Manius u ngħidulu sew. Ngħidulu missiena fil-fidi u hekk hu. Imma jekk iridu nkunu nafu eżattament u nifhmu x'għamel Pawlu magħna u għaliex tantu għażiż għalina, laqqana ma' Ġesu. Laqqana ma' Ġesu bl-istint ta' ġenerożità tiegħu. Immaġinaw, din xi ħaġa li jinsisti fuqha anke San Ġwan Grisostmu fil-kummentarju li aħna s-saċerdoti naqraw fil-liturġija tal-Knisja llum. San Ġwan Grisostmu li għamel kummentarju fuq l-Atti tal-Apostli u li kien fan kbir ta' San Pawl tal-Apostlu missiena jgħid araw il-Pawl. Huwa wieħed minn nawfragati, wieħed mill-276. Imma jaqbad jagħmel xi ħaġa. Qed jagħmlu ħoġġieġa l-Maltin biex juru il-benevolenza, il-merħba tagħhom, l-umanità kbira tagħhom u wkoll jagħti daqqatit. U għalhekk l-inċident tal-lifa, aħna fil-lifa li nużaw tant fl-ikonografija Pawlina għaw Malta, jgħalina dak kollu li hemm bżonn impoġġu fil-ħoġġiġa tan-nar. Dak kollu li ġej mill-ħażen, mix-xitan, dak kollu li ma jagħmilniex nies, Pawlu ifarfru għal ġonnar. Il-poeta nazzjonali Dunkarn għandu diversi espressjonijiet simili fil-poeżiji li kien jikteb ħallum. Imma ikonografija importanti wkoll li x'aktarx bdiha Melchiorre Gaffaf din l-istatwa żgħiża hija ta' Pawlu li jurina l-ħalfajf, idu hekk. Hija tipika din li ta' Pawlu ħielsa mill-gidma tal-lifa. Hija tipika tal-ikonografija Pawlina Maltija u li kellha segwitu wara l-kafà verament feliċissimo, għax tagħmel sens. Anke l-Favre, kull meta kien ipinġi lill-Apostlu missiena, kien juża dan is-sinjal, araw idejja meħlusa mill-lifa.
meħlusa minn kull teddida tal-mewt, meħlusa minn kull teddida tal-ħażen. Imma għaliex? Bliema qawwa? Bil-qawwa ta' Pawlu. Pawlu stess bħalma għamel fl-Istra jgħidilna iqfu, jien m'iniex Alla, imma jien se nurikom min huwa Alla veru. Huwa Alla ta' Ġesu Kristu, Alla il-Missier u l-Iber u l-Ispiritu Santu, Alla li huwa imħabba, Alla li jibnu laqani miegħu innifsu fit-triq ta' Damasku u li għax kont qiegħed nippersegwita lid-dixxipli tiegħu ma qallix x'qiegħed tagħmlilhom, imma qalli Sawlu, Sawlu, għaliex qiegħed tippersegwitani? Għax Ġesu fil-verità u Pawlu jikkonfermawunna dan iqis magħmul lilu nnifsu dak li aħna nagħmlu maħutna ma' xulxin u ma' kull bniedem. Dak kollu li għamiltu ma' l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi fit-tajjeb u fil-ħażin. Kon bil-ġuħ u tmajtuni, kon bil-għaġġ u sqejtuni, kon bil-ġuħ u ma tmajtunix, kon bil-għaġġ u ma sqejtunix. U l-mulej ukoll jitkellem f'Mattew kap 25 fuq id-destin li aħna stess ninżġu f'ħajjitna bl-għażliet bid-deċiżjonijiet tagħna bl-emil tagħna. Imma jekk Pawlu laqqana ma' Ġesu, laqqana ma' dak Alla li biex jispjegaħ jgħid Alla li tiegħu jien u li lilu inqiem. U laqqana allura ma' Ġesu fil-Magħmudija u fl-Ewkaristija. Għaliex huwa wieħed mill-Apostli li tgħammet biex jisir ħaġa waħda ma' Ġesu. F'Damasku, fis-Sirja, il-mulej laqqgħu ma' Ħananija ismu tfisser Alla ħanin, Alla taħnina kbira, Ananija, u jgħidlu sa x'qed tistenna, itgħammet. U dak il-ħin meta jieħu d-deċiżjoni li jaċċetta l-istedina ta' Ħananija, Sawlu jaqgħu qxur minn għajnejh u dak li ma setax jara jibda jara. Fuq diversi livelli u f'ħafna sensi. Għax hu kien jarahom lill-insara, imma kien jarahom l-ewwel bħala dewwa, issa beda jarahom bħala aħwa, membri ta' Ġesu Kristu. Sawlu, Sawlu, għaliex qiegħed tippersegwitani? U Sawlu baqa' jewden fuq dan il-kliem li rċieva minn Ġesu. Tgħammet u sar l-Apostlu. Fit qabel ma jiġi Malta, il-mulej jerġa' jkellem lill-Apostlu missierna. Almenu hekk jirrakkontaw l-atti tal-Apostli miktuba minn l-Aziz Luqa. U il-mulej jgħidlu tibżax, għandek bżonn tidher quddiem Ċesare biex inti tkun xut għalija. Ma ninsewx li l-kelma xut bil-Griek li bih nkitbu l-atti tal-Apostli hija martis, li minna ġej il-kelma martri. Li inti tkun xut, li tkun martri, mhux biss li jaqtawlek rasek, bħalma għamlu l-ISIS lil dawk il-21 Kopt fuq ix-xtajta tal-Mediterran ftit tax-xhur ilu. Imma li bħajtek inti tkun xut li inti ħaġa waħda ma' Ġesu Kristu.
laqqana ma' Ġesu fil-Mamudija bħalma hu bil-Mamudija kien ħaġa waħda ma' Ġesu f'Damasku, imma laqqana wkoll fl-Ewkaristija ma' dan il-mulej li hu imħabba u għotja. Eżistijaj, jikteb l-Apostlu missierna lill-komunità ta' Korintu u jiena nqis li dan il-kliem huwa wkoll ħireġ minn qalb Pawlu għalina. Eżistijaj, aħarbu l-allat folozz. Lin-nies aqlin qiegħed inkellem. Arblu intom kull ma ngħid. Il-kalċ imbierek li fuqu ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu? U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu? Għax l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. It-tagħlim tal-Apostlu missierna fuq l-Ewkaristija huwa parti minn eżortazzjoni qawwija li aħna nibqgħu ngħixu il-Mamudija tagħna, il-Mamudija li rċieva hu u li wassal lilna meta mmidna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Għaliex bil-Mamudija aħna ngħidu le lill-allat folozz tad-dinja, lil kull reba, lil kull firda, lil kull ejra, lil kull violenza, lil kull inġustizzja, għax dawk huma frott tax-xitan li huwa giddieb, għajjur u qattil. Imma mhux qed jitrattana ta' tfal, lil nies aqlin qiegħed inkellem. Arblu intom bil-moħħ tagħkom, bl-intelligenza tagħkom, bil-qawwa u l-kapaċità tagħkom, arblu intom dak li qiegħed ngħid u kull ma qiegħed ngħid. Jiena nammira ħafna lill-Apostlu missierna għax il-komunitajiet tiegħu inkluż lilna qatt ma stmhom ta' tfal. Kien konxu mill-awtorità tiegħu ta' apostlu. U kien hemm mumenti meta qal mhux jien imma Ġesu fija qiegħed jgħidilkom hekk. Għaliex jekk timitaw lili timitaw il-Ġesu, kliem qawwija, forsi jidhru ta' preżunzjoni. Imma Pawlu twaħħad tant ma' Ġesu li bir-raġun seta' jgħid dan il-kliem waqt li jirrispetta il-libertà u l-intelligenza tal-komunitajiet tiegħu. U jfakkarhom fir-rit li hu introduċilhom fil-barka fuq l-imbit, il-barka fuq il-ħobs li jgħid huwa xirka mad-demm ta' Kristu, huwa xirka u għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Jekk aħna m'għandniex għadx iżjed għall-Ewkaristija, ejjew nieqfu u nifhmu u narblu il-kelma tal-Apostlu missierna. Arblu intom kull ma ngħid. Qed ifakkarna li jekk aħna rridu nkunu ta' Ġesu, jekk aħna rridu nkunu għaqda mad-demm, jiġifieri mal-ħajja ta' Ġesu, id-demm huwa l-ħajja ta' Ġesu, mal-ġisem ta' Kristu li huwa l-ħobs imbierek l-Ewkaristija, allura ma nistgħux nixdu dan id-don kbir li ġabilna l-Apostlu missierna. Bir-raġun fil-kappella ħelwa tas-sagrament din il-Knisja Żiża, il-Favre ipprova jesprimi
mhux biss l-eruq fil-Antik Testament tal-misteru tal-Ewkaristija, imma wkoll il-mument meta Ġesu jagħti lilu nnifsu taħt l-ispeċi tal-ħobs u tal-inbit. Dan hu ġismi, dan hu demmi. L-Apostlu missierna huwa dak li jagħti l-ewwel rakkont ta' twaqqif tal-Ewkaristija. Fl-istess ittra l-ewwel waħda li kiteb lil Korintin, l-Apostlu missierna jagħti għall-ewwel darba fl-istorja tal-kitba nisranija ir-rakkont ta' twaqqif ta' dan il-misteru kbir. L-Evanġelji inkitbu wara din l-ittra. U allura l-ewwel rakkont li nsibu huwa fl-ewwel ittra tal-Apostlu missierna lil Korintin. Jiena rċivejt, hekk jgħid Pawlu, minant il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri lill-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li ratti l-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li jingħata likom, għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kielu qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu tifkira tiegħi. U jikkonkludi hekk Pawlu, mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Dina xi ħaġa li aħna nfakruha f'kull quddiesa wara l-Ewkaristija. U aħna nisselfu it-tagħlim tal-Apostlu missierna meta ngħidu inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Imma għaliex Pawlu iħoss il-bżonn li jfakkar lil Korintin it-tagħlim li hu kien għadda lilhom. Jien irċivejt minant il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. U dina xi ħaġa li jista' jgħidha lilna wkoll il-Maltin. Għax lilna l-Maltin mhux biss daħħal fil-djar kollha fejn jkun hemm il-mart il-fejqan ta' Ġesu, imma tagħna wkoll l-ikbar teżor li seta' jagħtina laqgħana ma' Ġesu fl-Ewkaristija, fl-ikla li aħna niċċelebraw f'kull quddiesa li twetta il-mewt ta' Ġesu u l-qawmin ta' Ġesu sa meta jiġi. Imma għaliex Pawlu jinsisti mal-Korintin? Uħi minnhom jilmenta ftit. Jekk jgħoddu xalina dan il-kliem, inħalli fidejkom, qarblu intom dak li qiegħed ngħid. Dan li se ngħidilkom, jgħid San Pawl il-Korintin, dan li se ngħidilkom ma nfaħħarkomx. Għax intom tiltoqgħu mhux għall-ġid imma d-denni. Qabel xejn kull meta tiltoqgħu fil-Knisja smajt li hemm firda bejnietkom. U xi ħaġa nemmen. Għandu jkun hemm firdiet biex jidhru fostkom il-ġusti. Meta tiltoqgħu f'post wieħed, mhux l-ikla tal-mulej li intom tieklu, għax kull wieħed minnkom iġib, jaqbad u jiekol li keltieħu. Kulħadd talih, kulħadd tar-rasu. Wieħed bil-ġuħ u liħor fis-sakra. M'għandkomx djar fejn tieklu tixorbu, jew tridu twaqqgħu fil-għajb il-Knisja ta' Alla u ġelu jistħu lil dawk li m'għandhomx. X'ngħidilkom? Nfaħħarkom? F'dan ma nfaħħarkomx. Pawlu qed julmenta
għal-firda, għad-diskriminazzjoni bej il-fqir u s-sinjur, għal-minu bil-ġuħ u għal-minu fis-sakra. Et jgħid kif aħna nistgħu niċċelebraw l-Ewkaristija u ma mmiddux idejna biex fis-soċjetà tagħna jonqsu dawn l-inġustizzi, jonqsu daw id-distinzjonijiet bejn minu bil-ġuħ u minu fis-sakra. Mela kull min jiekol jinsisti Pawlu il-ħobs jew jixrob il-kalċi tal-mulej bla ma jixraqlu għax fil-komunità tiġib il-firda jew l-awtur tal-inġustizzja jew ma jimpurtax mill-proxmu ikun ħati tal-ġisem u d-dem tal-mulej. ħajalbel il-bniedem lilu nnifsu, imbagħad jiekol il-ħobs u jixrob il-kalċi. Interessanti li Pawlu hawnhekk waqt li jirrispetta l-awtonomija, il-maturità, l-intelligenza tal-komunità, jgħidulhom qarblu intom dak li qed ngħid. Imma jgħidilna wkoll qabel tersaq lejn l-Ewkaristija qarbel lilek innifsek. ħajarbel il-bniedem lilu nnifsu, imbagħad jiekol il-ħobs u jixrob il-kalċi. Għaliex inkella jgħid inkunu qegħdin nixorbu u nieklu il-kundanna tagħna stess. Għalhekk ħafna fostkom huma bla saħħa u morda u oħrajn mejta. Jekk aħna narblu lilna nfusna sewwa ma nkunux ikkundannati. U għalhekk Pawlu jagħtina wkoll sens ta' tama. Jgħidilna għax jistmana u jħobbna bħalma jħobb missier lil uliedu li hemm bżonn aħna narblu lilna nfusna, niddixxernu, nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza. Għalhekk mela ħuti, meta tiltoqgħu biex tieklu, stennew lil xulxin. Jekk xi ħadd ikun bil-ġuħ ħajjiekol id-dar biex ma tkunux iltqajtu għall-kundanna tagħkom. Qed jgħidilhom aħna niċċelebraw l-Ewkaristija, ma l-Ewkaristija titwassalna għal ġustizzja bejnietna, għal karità bejnietna. Meta s-saċerdot lilna jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu. Qed jgħidilna biex dak li rċivejna mill-Ewkaristija, mill-quddiesa, aħna nkompluh fil-ħajja tagħna. Hemm min jgħid il-quddiesa tittgħixha fil-ħajja ta' kuljum. Ħafna drabi l-fidi li ġabilna San Pawl saret jew libsa li nxiddu fl-okkażjonijiet importanti, jew kwistjoni ta' folklor, jew inkella garzella li nużaw meta nitlu f'dawn l-imkejjen imqazza li aħna gburin bihom li nsejħu l-knejjes tagħna. Imma Pawlu li laqqana ma' Ġesu fil-mamudija tagħna u li qasam magħna l-ikbar teżolju l-Ewkaristija, jallimna li l-Ewkaristija l-quddiesa tal-ħadd u għal min fortunat ta' kuljum hija l-laqa ma' Kristu, ix-xirka mad-dem tiegħu, mal-ġisem tiegħu. Imma wkoll il-kriterju tal-imħabba tagħna. Hija stimolu, xprun biex aħna inkissru l-firda ta' bejnietna, naħdmu għal soċjetà iżjed ġusta u niġġieldu kull diskriminazzjoni bbażata fuq il-faqar jew inkella ir-reba. Jiena mbierek lil kull min fis-soċjetà tagħna dan qiegħed jagħmel. Kull min bil-poter li għandu, responsabilità li għandu, ma kull wieħed u waħda minna aħna responsabbli l-aħwa. Ma nippuntaw subajna lejn ħadd. Kulħadd jgħix ir-responsabilità tiegħu. Pawlu lil Korintin kellimhom ċar u lilna wkoll
qiegħed ikellimna ċar. Fidejna li narblu dak li qed jgħidilna. Iċċelebrawha l-Ewkaristija, fittxuha l-Qudiesa ta' Nhar ta' Ħadd, immejxuha biex il-laqa tal-Ewkaristija mal-poplu u tal-poplu ma' Ġesu fl-Ewkaristija iġġib barka u mhux kundanna. Il-poeta nazzjonali bħallum kien iħobb jiċċelebra il-laqa ta' Pawlu ma' Publiu ma' Malta u aħna din it-tradizzjoni minn dejjem ħaddannija u nibqgħu inħadnuha. Ma nagħmlux mill-knejjes tagħna mużewwijiet tal-irħam u tal-kristalli u tal-pitturi famużi. Imma nkomplu nagħmlu mill-knejjes tagħna dak il-maqdes ħaj li fih niltaqgħu ma' Kristu ħaj. Dan li jixtieq Pawlu għalina. Dak li ġabilna mhux folklor ta' missirijietna, imma huwa don u rigal li magħha u miegħu iġibu responsabilità kbira. Se ngħaddu lil uliedna mużewijiet jew inkella fidi ħajja. Qarblu dak li qed ngħidilkom. Meta Ġesu staqsa bin il-bniedem meta jiġi fuq l-art, isib il-fidi u li kien jaf kollox ma rispondiniex. Għax ir-risposta hija fidejna. Għax ir-risposta tal-fidi hija l-għarfien li Alla jħobbni u li jien nirrispondih b'imħabba lejh u lejn ħuti, lejn il-proxmu tiegħi. Illum waqt li din il-ġurnata sabiħa Pawlu igawdi permezz tal-istatwa sabiħa tal-Kafà il-mixja tradizzjonali mal-belt għażiża tagħna, il-belt Valletta. Nitolbuh biex ifakkarna kemm iħobbna u kemm iridilna l-ġid. U jagħmel minna poplu maqut, poplu fidin lejn Ġesu. Viva San Paolo!